Il-Parlament Ewropew immexxi minn Roberta Metsola ġie multat mill-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar jiem wara li naqas milli jipproteġi whistleblower li rrappurtat każ ta' frodi u abbuż personali minn membru parlamentari bil-konsegwenza li spiċċa imkeċċi mill-impjieg. Rapport fis-sit internazzjonali EU Observer jidħol fid-dettal dwar kif l-istituzzjoni fi Brussell instabet ħatja għan nuqqasijiet gravi tagħha u kif ħaddiema fil-Parlament Ewropew jibżgħu jagħmlu il-pass li jirrapportaw inċidenti serji simili anke jekk Metsola fl-aħħar żmien wedet regoli stretti u protezzjoni qawwija lil min jgħaddi minn abbużi simili. Is-sit awtorevoli Politico wkoll irrapporta dwar dan u ħares lejn id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea fejn ġie enfasizzat li l-assistenti tal-MEPs li jkunu xhieda ta' mġiba ħażina mill-kapijiet tagħhom jissograw li jitilfu posthom u dħul finanzjarju tagħhom jekk jitkellmu. Is-sena l-oħra ġie rrapportat kif madwar 140 membru tal-Parlament Ewropew fil-leġislatura li għaddiet għamlu użu ħażin mill-fondi allokati lilhom waqt li xi wħud kienu wkoll jeddu u jimmaltrattaw lill-assistenti tal-uffiċċju tagħhom. Fil-każ in kwistjoni deċiż mill-qorti, assistenti li rrapporta l-abbużi u użu ħażin tal-finanzi Ewropej lill-MP li kien jaħdem miegħu taħt il-liġi tal-whistleblowers kellu d-dettalji tiegħu esposti mill-Parlament Ewropew bil-konsegwenza li l-kuntratt tiegħu ma ġiex imġeddet anke jekk kien trasferit ma' uffiċċju ta' MP differenti. Wara li appella u akkuża lill-Parlament Ewropew ta' Metsola li ċaħdu minn status ta' whistleblower u allura naqas milli jipproteġih, it-talba tiegħu ġiet irrifjutata. Minkejja dan, il-kan spiċċa quddiem il-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea li tagħtu raġun anke jekk parzjalment. Hawn il-Qorti sabet li l-Parlament Ewropew naqas mid-dmirijiet tiegħu f'każ daqstant serju għalkemm iddikjarat li d-deċiżjoni li ma jiġix estiż il-kuntratt tal-persuna kien wieħed legali minħabba l-ħtieġa li jkun hemm fiduċja reċiproka bejn assistent u l-MP.